Għatawn għax kbir biex ikonna informazzjoni dettaljata tal-ġeoloġija tal-Gżejjer Maltin. Hekk sostna Dr. Peter Gatt, ġeoloġista, meta preżenta studju li għamel fl-Università ta' Durham waqt attività tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija. Peter Gatt jgħid li pajjiżna huwa l-unika stat Ewropew li m'għandux istituzzjoni ġeoloġika u lanqas awtorità li kapaċi tagħmel studji dettaljati dwar il-ġeoloġija ta' pajjiżna. Jisħaq li dan huwa importanti sabiex jiġi stabbilit il-potenzjal tas-sejbien taż-żejt f'pajjiżna. Għandna bżonn nibdew almenu nimitaw il-pajjiżi oħra, naraw x'għamlu pajjiżi oħra. Naħseb qatt fadal ħafna xogħol xi jsir f'dal-qasam u għandna bżonn nagħmlu żied riċerka fil-ġeoloġija ta' Malta u l-offshore tagħha biex inħajru żied kumpaniji taż-żejt jiġu lejn Malta. Jekk m'hemmx biżżejjed informazzjoni, Malta tkun post riskjuż għal dawn kumpaniji taż-żejt. Matul preżentazzjoni tiegħu Dr. Gatt tkellem ukoll dwar ħtieġa li pajjiżna juża inqas iż-żejt biex jiġġenera l-enerġija. Naħseb Malta bħala pajjiż anke Ewropej għandna nkunu żied attenti dwar dawn l-emissjonijiet u naraw x'nagħmlu biex innaqsuhom ukoll. Metodu ta' kif innaqsuhom huwa billi nużaw inqas mill-enerġija tradizzjonali, ġifieri enerġija li tiġi milli naħalqu iż-żejt li ġejjin mill-fossili, fossil fuels ngħidulhom. Kellem ukoll professur tal-ġeoloġija John Glajas li spjega l-bżonn tal-ġeoloġija biex jitfassal pjantazzjoni għall-isfidi ambjentali tal-lum.